Il-buar u għek. Il-għal Dafant f'dan l-studio ta' tħafna eżempji. Sembi anki per eżempju l-Australia, sembit ukoll koll l-Amerika, xie stajġ ċertu speċi. Imma, ifukat ukoll koll, f'parti minn dan l-studio, fu il-wetlands tal-Mediterran, specialment dawk ta' l-Europa tan-ħatisfel, il-wetlands tal-Italja, illi dawn se jikollum problema within a of number of years, mux ta' snin ta' tizmin per esempio 50 sena jista jikollum problema kbira illi il-wetlands isse jekka ħna, tista timmaġa il-sens komun jajdlek illi jekka l-ura sar dal l istudju fuq dawn il-wetlands u jista jikunen problema kbira fl-Europa t-sfell, mela l-ura fin-Nord Afrika sse jikunen f'dawn il-wetlands li jem bħal sebħet kelbija fil-Tunezija, f'dawn il-wetlands li ftit nafu imma jesistu, għax il-Libja minna li jena li ma li tinżel l-isfel, għandek ħafna postijiet fejn izom ħafna il-mataċxita għal-ċertu xur, u dan u għatajnuna kbira għalla safar tal-passa. Sa jek dawn jinfu kol xieġri, Interessanti u koll il-fat li semmejt l-Afrika tal-Nord, għax minnke għal-fat li għanna għafna informazzjoni dwar xieġi fil-Mediterran, ma naħsibx li nafu taqstand, per esempio, il-kosta tal-Libja li l-ittalmenti namlu veċentana. Għad nisimaw t-nej minnis barranin u da staqsajni jom direttament fuq kellinna ma fuq suġġotti oħra, u ma l-opportan nistaqsuhom Tim Stow li li jahdem rspb Royal Society for Protection of Birds, u Bruno Massol li huwa professur fl-Università Palermo, u t tolegu pjuttos famus ġo l-Italja. Il bidla fil klima kull ma jmur tizdit l-importanza tagħha. Ed din itħasbu ħafna issa. Hemm iktar u iktar evidenza li din et ikollem pat akbar fuq l-safar varietata ta' modi. Et biddel kem la safar isibu xiklu fil-baħar u fuq l-art Et biddel kem sar ikunem ħajja ta' insetti fis siġar aktar evidenza mir riċerka turi li la safaret jissiltu biex adattaw għal dan. Forsi wahda mill aktar problemi seri illi -biddel il kemet et biddel il-patterns da' kem et inżel xita. Min ħabba fekk nitilfu uħut mill wetlands tana fejn ħafna mill safar tal-passan domżon jaddu biex jiklu u dan se kollu impat sinifikanti fu l-ħila illi komplu bil-vjaċ. <t> <PSAKI> E probabilmente c'è un'esagerazione nel presentare il problema, ma il problema è un problema reale. Veramente è veramente un problema serio, e la ragione scientifica ora probabilmente è probabilmente un'esagerazione. Chi viene presentato il problema è un problema reale. Ma ti sta a shtaito il contra. Distanti esempi, due studi in Vietnam, finiscono il seno e la safar tal post. Toni ta sbattacci il seno e li metà i bidu da una safar, e ti Abel. Tene fisse il clima, in bidlet, fisbattacci il da una safar. In 17 anni, tanto da ta poter modificare il comportamento di questi uccelli. Jo, infatti smajna il-Bruno Massa jitkellem liktar moċċar li li u fl-esperjenza tiegħu. Qed titkellem da jaħdem fl-era ġeografika ta' Sallija em ħafna ambjenti infatti simili f'Sallija u tiegħet li fl-esperjenza tiegħu fl-esperjenza tiegħu f'daw l-aħħar sena induna li l asafar qed u da jekk mundikatur ta' xej, u indikatur li jem ċertu ċirkostanzi, u ċertu ċirkostanzi klimatologiċi li jett li jett li l li jett li mill li jett li jett li jett li jett li u li jett li jett li jett li jett li jett li li jett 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 li Oħrajn li konna nikkonsidraw meta konna nistudjaw ħanidwek l-impatt tal-bniedem jew l-affarijiet li qed jiġu madwarna. kienem hemm perżemp dak li desertification l-espansjoni tad-deserti. U ġew jgħidilna wkoll kif kienem hemm ukoll studjuż li kienu jitkellmu dwar il-fatt li s-Sahara, hija il-fatt li qed is sahara hija teddida migrazjoni migrazzjoni għall-passa tal-ASAfar. Daw l-affarijiet. biss. Mhux Anki tan-nies. Anke nies Nduru fuq ferm iktar tard, imma mhux importanti mhux ċentrali għal diskussjoni, imma l-kwistjoni ta' jista' li li din il-problema kienet ilha magħna u issa bdejna nindunaw biss. E jistajkun jkun biss id-desertifikazzjoni e ġejja normalment. Kemm minn affarijiet minn fatturi naturali. E anki tibdil fil-klima li indirettament hija maħabba bniedem U kemm minħabba mismanagement tal rizorsi tal-post. nafu li fil-Afrika tal nofs per eżempju, ħafna mill problemi anki politiċi tal tas-Sudan, per eżempju, ta' ċerti postijiet insomma, e, puntu appuntu minħabba ċertu mismanagement tal ta li għandhom naturali ġifieri li kawżaw anki l-ħamrija ma tibqax tajba biex it l agrikoltura tonqos, għallura l-nis ma kusibu xieklu, għallura jieġildu, jew jew morru jgħu jew jikonna l-immigrazzjoni illegal li edin inħossu il-Mediterran kollu għet iġe fetwat. Għivri id zgur ija ġeja minnħabba anki mismanagement ta' rizorsi Għivri differenti. Għivri differenti. direttament differenti. Għivri differenti. Għivri differenti. Għivri differenti. Għivri differenti. Għivri differenti jekk inti għandek il-temperatura il-tola, il-xita tizdiet fċer tizminijiet allura in għastista tizzokja biex najdnek in għastista tidħol flart u ħafna minna jisbitċa fil-bahar. Kif għet iġri għu malta ġifiri. Allura il-rizorsi naturali tal-lilma ħelu tonqos. U jekk jon iġri għek il-dezert jikber. dik firri dikja biex ċaċu. Għabel ma nġandur fuq il-professor, ċaċa fuq il fuq it tajr tal baħar It-tajr tal-bahar. Għandek, għandek, għandek tajr tal-bahar li jid-dependi fuq li kallijem fil-bahar. U għem tajr li għaspeċifi għafna għal ġuri, ma jekolx kollox ċertu ċertu asafa tal baħar li jiklu ċertu hu. Taħorajn l-ħar darba kena program fej jinti semmejt eh, il-kanġu ta' fil-fla u fatti kena bdejt jissemmi li il-kanġu fil-fla fatti ma jikol xħut persi ma jikol affariet uħra, forse nistaw jem bat Iktar tal-bahar, mill l-esperienzatijak, ta' xie indikatori ta' kifet timbid ekosistema dwaram, jom memx indikatori ċari. Kenem indikatori, ma kienu xiafu li ġie minn il-climate change fil-bidu, xie nilu, per eżempju, kienem crash gbira tal-population ta' Seabirds il-li bejtu fil-Gran Britannia. Ta' finti il-Gran Britannia marufa għal-kolonji gbar li għanda tal-Asafar, kem fuq iċċat tal-ponent, kif kol fuq iċċat tal-vant fil-gżegjer anke madwar Wales u anke jaktar fin nord illi minħabba il sandils illi il-bicċa kbira tal safar meta jkun edini bejtu u fdal kolonji l-gbar għandek asafar illi bicċa tinnu ma jidru jew jidru rari bħal Puffins per esempio u l-Kittwakes u l-Gillimots u dal asafar il-populazzjoni kresht minħabba illi li kaltaħom fil-bahar partikularment il sandils illi kien naqas jekinti ovjament inti naqas li kell la safar kenem kazi fejn bdew la safar il-gbar jibdew anki jiklu Il-friħ, il ftit il friħ li b'dewi faqsu. U il-popolazzjoni tagħhom waqaw. U għadhom hossu għasallum. Għadhom markuprawx. U jek din il-mat-solviġ ruħa, għallura il-popolazzjoni jittaxħom għatma jistajkun u f'dawk il-numri li kienu għabel. Issa ħna għeddin it-kelmu fu li b'ejtu f'numri gbar. Issa dawk l li juma rari li b'ejtu f'numri zaru u juma specializzati. Dawnem jiv anke estenzjoni mid-dinja. Waqt li konna titkelmu bdejt bdejt tippunta li l-mappa li l-mappa li hemm madwar, mappa li meħuda minn ovvjament satellita. U infatti fud mappa kumbelazzjoni jidru zoni aħdar ċar jekk it-telespettunet jarawhom daw fejn hemm